qabel xejn jiena llum il-pjan oriġinali tiegħi kien li nkompli nipprepara l-programm botta u risposta li ser ikollna għada u kontenuti ieħor li se nkellmukom fuqhom matul iż-żmien. Imma għat-tokki tal-4:15 f'dik il-grupp chat li għandna bejn it-tim tal-Kamra Sportiva nirċievi messaġġ mingħand l-hawn preżenti Wayne Mikallef fejn jgħidli Ricciardo tela il-McLaren u kif rajt l-aħħar aħbarijiet ukoll fimni kif jgħid il-Malti x-xogħol kattiv u dak ifisser li l-lejla jiena Wayne u naqgħod magħna wkoll Andrew Zarb minn Zarb Times u mill-paġna tal-Forum Dilettanti Maltin tal-Formula 1 erġajna nġbarna hawnhekk biex ħanejdu hekk. Ngħaddu r-reazzjonijiet tagħna fuq it-tluq ta' Daniel Ricciardo mit-tim tal-McLaren anke minħabba l-fatt li huwa proprju t-tim Woking li huwa t-tim ħansejħulu hekk l-iktar segwit mill-netwerk tal-Kamra Sportiva apparti nsegwu timijiet oħra ovvjament biex nagħmluha ċara. Mela, ħalli nibdew nitkellmu ftit fuq dan tluq qabel xejn min irid jgħid tiegħu wkoll so fuq dak li qegħdin ngħidu. Kif ukoll forsi għandu xi opinjoni oħra xi jgħid, jista' jagħmel dan ukoll fil-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa. Fil-fri li tgħidu tagħkom u tinteraġixxu magħna għal dak kollu qed jintqal illejla, ma issa naħseb illi tajjeb illi nibdew billi bl-iktar ħaġa naħseb li ħafna minnkom dilettanti tal-Formula 1 lokali qegħdin tistennew il-kummenti tiegħi fuq dana it-tluq ta' Daniel Ricciardo li fil-fema tiegħi kif jgħidu Italjani tristezza kbira dwejja kbar il għaliex ħanejdu hekk jiena kont naħseb l-iktar wieħed illi kont nemmen illi Daniel Ricciardo bl-esperjenza tiegħu bil-karatteristiċi tiegħu fuq it-trakka, bil-personalità tiegħu seta' ikkompli il-mixja lejn il-pożizzjonijiet ta' fuq li t-tim tal-McLaren ħadna bil-vari Carlos Sainz u anke Lando Norris ukoll. Kont qed nistenna McLaren illi tirritorna anke b'mod regolari lejn il-podju, lejn l-ogħla tarġa tal-podju, iżda sfortunatament b'Ricciardo ma rnexxilniex nagħmlu dan. Diżappunt kbir min-naħa tiegħi, imma ifhimni, it-trakka sfortunatament uriet affarijiet oħra u mhux dak illi aħna għall-inqas issa qed nitkellem issa illejla bħala supporter tal-McLaren xtaqna naraw minn Danny Rick. Rebħa waħda imma kif it-torja kif jgħidu Taljani, jiġifieri għaliex li tirbaħ fit-trakka tal-akbar rivali tiegħek irrispettivament is-sitwazzjoni ta' klassifika llum imma bħalma dejjem ngħid McLaren, Ferrari, isek qed tgħid Manchester United u Liverpool fil-futbol Ingliż, Real Madrid u Barcellona fil-futbol Spanjol, Inter Milan fil-futbol Taljan, voldiri rivalità kbira, rivali storiċi tagħna u li tirbaħ hemmhekk żgur hija rebħa prestiġjuża biss lilin minn Monza ma tantx kellna riżultati. Għaldaqstant naħseb illi kienet l-aħjar deċiżjoni sewa Ricciardo u sewa t-tim illi fl-aħħar tal-istaġun anki jekk kontra qalbna it-toroq tagħna kellhom jinferdu. Dak ma sekwentu mal-kummenti li kelli xi ngħid. Issa nixtieq nħalli naqal mikrofonu f'idejn Wayne u Andrew ħalli nisma' naqra x'għandhom xi jgħidu issa huma fuq it-tluq ta' Danny Rick Wayne. Bħalma semmejtit naħseb huwa kien diżappunt kbir Ricciardo mal-McLaren, naħseb kulħadd stenna iktar minn għandu huwa sewwieq ta' kalibru kbir li kompeta sew kontra Vettel, rebaħlu fi żmienu fir-Red Bull, ma' Renault
minkejja l-karozza kellu performances tajbin ħafna u minn mintu ġimma McLaren jisuqqat ma sab saħ. Jiġifieri dik kienet ta' sorpriża lija. Ovvjament dik waslet biex il-McLaren u Ricardo jinqataw u ma qasamlu l-kuntratt kollu fil-fatt għax suppost kellu għas-sena d-dieħla. Jiġifieri kienet sorpriża għalija dan l-aħbar naħseb wara dan l-istaġun li stennejta ġejja jiena jiġifieri. Mela, m'hemmx fejn iddur u kien disappunt kbir kif qal Wayne u sew kif qed inti, iva vera, skużani, rebaħ ġewwa Monza s-sena l-oħra u kienet rebħa tajba immens, imma kienu few and far between wirjiet tajbin ta' Ricciardo ejja nkunu onesti f'din is-sena u nofs li qatta mal-McLaren. Stennejt ħafna ħjar, mhux se nikdeb, jiġifieri veru sorpris li ma rnexxitx b'tal mod. Minkejja x-shortcomings kollha ta' Ricciardo però li kien hemm u ma ndurx ma l-lewża u ma neċħadhomx. Naħseb ukoll irridu nammettu li dis-sena speċjalment il-McLaren laqqas they did not live up to expectations. Le ma tajniex il-karozza, fil-fatt minn tim li kien qed jiġġieled għat-tielet post u għall-podju għal-rep ġibna podju f'Imola llum il-ġurnata saħansitra qabżulna l-Alpin. Kważi bċikka u fil-verità dik kienet għax le dżappunt u jiġifieri ukoll naħseb bil-limitazzjonijiet kollha ta' Ricciardo u l-fallimenti tiegħu li kien hemm il-McLaren ukoll sa punt fallew u naħseb mhux unfair li ngħidu li Imma l-kampijiet fallew jew le rridu naraw f'Novembru Andrew. It-taqtija raba post hemm għada. Fair. Però lan tal-McLaren kien li ġielet mal-ewwel kampjonijiet. Mal-ewwel tlieta. F'dak il-kuntest qed ngħid iktar fallew, naħseb ħdej fej kienu qed jimmiraw huma iva fallew f'dak is-sens. U ġifieri fil-verità, alright, iċ-ċertu kellu l-limitazzjonijiet kollha tiegħu naħseb it-tnejn li huma wkoll imma fallew f'din. Ġifieri Ricciardo iva falla big time u kien disappunt, biss il-McLaren ukoll speċjalment dis-sena ma tawx il-karozza li kien hemm bżonn, biss ukoll Lando Norris għamel ħafna iktar u bekk għalija wera illi iva Ricciardo biex ngħidha bl-Ingliż he did not make the most of the car that he was given and the tools in general. Jiena nemmen li iż-żewġ naħat, jiġifieri kemm il-McLaren kif ukoll Ricciardo stinkaw biex din tirnexxi, iżda sfortunatament kien hemm xi ħaġa li ma rridithomx jirnexxu qisu kif taqbad tgħid. Bl-Ingliż ngħidha it wasn't meant to be, onestament, bej Ricciardo u McLaren qisu. Possibbli wkoll. Xej, tinduna ġeneralment nemmen li provaw jħadmu għat nejluma. Ma ipprovaw xipprovaw, issu xej ma jnexxa. Alright, kellu di għad flashes here and there, imma xej konsistenti, xej sostnut. Ifhem. Ekku, il-problema ta' Ricardo l-konsistenza kienet ta' setti mal-McLaren għax on his day kien kapaċi ta' ma' Lando Norris. Iżda kien hemm każijiet fejn fil-provi Ricardo kien ikun sekonda wara Norris. Mhux ċajta, sekonda wara Siemek hija imbarazzanti għalija. U mbagħad meta qed nitkellmu fuq sewwieq illi dan kien ħansejħu hekk materjal li jista' jtik podju kampjonati. Ekku. Kellu podju rebħiet, ħanajdu hekk. Kisibhom fil-karriera tiegħu, ġifieri nifhimhom għalfejn riduh sa punt il-da, ġifieri ma kienx xi ħadd li tajt I passed his best driver u just
ħaduh kien hemm lok għalfejn ħaduh fil-fatt. Jekk ngħidu l-verità kollha l-McLaren kienu ilhom iriduh il-Ricciardo lura mill-2018. U dak iż-żmien ma ħaduhx, il-McLaren kienu f'naqa sitwazzjoni instabbli, ma kienu xaddejn bil-perjodu tajjeb. Konna għandna kemm ħelġin mill-Martin. Mill-Honda u kol mbagħad dik l-ewwel sena marren u x-xessi il-limitazzjonijiet deru ċari, Alonso xeba, Van Dorn it-tim ma ħax li kien tajjeb biżejjed, ġifieri nifhem għalfejn forsi dak iż-żmien ma rridx ingħaqad mal-McLaren li dak iż-żmien kienu qed jidruqshom vapuret jereq. U mbagħad, alright, ġi fl-2020 u ddeċida li jingħaqad mal-McLaren fl-2021, evidentement. Naħseb speċjalment Zach Brown, ma nafx Andrea Seidel hemmhekk li jista' jkollna dibattitu fuqha. Evidentement rridu Ricciardo u rnexxielu jiksbu. Ħadu minn tim li pjuttost kienet jimmira l-istess sanijiet bħal McLaren fl-aħħar mill-aħħar fl-Alpin, ġifieri dika minn banda, dak iż-żmien kienu Renault ma insomma. Kienet meqjusa a good move għax isek dajfu l-oppożizzjoni at the time. Prinċipali tagħhom huma issaħħew, alright, Sainz kien tajjeb. Ferrari wkoll. Żgur, fil-fatt. Ninsewx. Mhux se nikdeb, ħanajt għalija personali. Jekk Vettel kien se jitlaq fit-tmiem l-2020 li fil-fatt ġara, jien nammetti li iktar Daniel Ricciardo kelli f'moħħi li jmur magħhom dak iż-żmien u mbagħad ħallija Mar Carlos Sainz li forsi ma stennejx fil-bidu li għamlet ħafna sens bħala manuvra, imma naħseb kif qed int għax kien imsemmi mal-Ferrari, jiena stennejt li Ricciardo kien ikun magħhom. Mela, ejja ħalli. Għaxat ġara li ġara u kien diżappunt mal-McLaren. Eżattament. U wasalna f'dal punt. Ejja ħalli naraw ftit il-kummenti li għadda Ricciardo l-lum fuq il-profil uffiċjali tiegħu fuq Twitter li permezz tiegħu bażikament ħabbar illi ser iħalli t-tim tal-McLaren. Naraw daw il-kummenti mbagħad nieħdu naqra x'laqat mhux ma laqat nix ukoll minn dan l-ispunt. Il-kummenti ta' Daniel Ricciardo meta ħabbar illi ser ħalli l-McLaren fit-tmiem dan l-istaġun. Hi everyone, wanted to share some news. It's not great, it's bittersweet for sure, but I think it's best you hear it from me. 2022 will be my last year with McLaren. Just obviously we put in a lot of effort on both sides, but just hasn't worked the way we wanted. So the team's decided to make a change for next year. And so we had a lot of discussions, but in the end we mutually agreed that it was the right thing for both of us. I will continue to do the rest of this year, absolutely. And I'll continue to give it my all. That's that. I think for the future, what lies ahead, I'm not sure yet. But we'll see. You know, I look back on this time with McLaren, I look back with a smile. I learned a lot about myself. I think things that will help me for the next step in my career, but I think just in general in life. I think from a results point of view, for sure, like to consistently get the results in that form that I was after, wasn't always there. And, it made some weekends tough. I felt those, absolutely. But I also, have many happy memories of my time at the team. And I think about Monza, I think about standing on the top step. I think about, bringing the team their first win since 2012, like that sort of stuff was awesome. And to see the smile on everyone's faces, to just be in that moment, that's something I'll never forget. So yeah, there's a lot of good stuff to take from this as well. The sport, I still love it.
I still love it. You know, this hasn't affected any of that. I still have that fire in me, that belief in my belly that I can do this at the highest level. So yeah, all that stuff's still there. But yeah, just wanted to say appreciate everyone's support through the highs, lows, everything in between. This isn't it for me, but yeah, we'll see what lies ahead. But just want to say appreciate you. Id-diżappunt fil-tweet ta' Ricciardo kif rajtu jidher evidenti. Kelma illi Denrik qal kienet illi it-tim għażel li jneħħih. Jiġifieri Ricciardo bħalma anke qal kemm il-darba qabel ma morna l-waqfa tas-sajf. Ried ikompli, ried jibqa', iżda t-tim kellu għażliet oħra. Jiena ikolli nieħu n-naħa tat-tim hawnhekk għaliex naħseb illi il-deċiżjoni li waqqawh li jħollulu l-kuntratt naħseb li kienet ġustifikata. Id-disappunt naħseb huwa t-tema prinċipali ħanibda bik Andrew mbagħad immorru għal-wejn. Illi kellna fuq dina t-tweet illi għadda kemm il-filmat li kemm rajna. Ekku, jiena hekk issa ġast smajnija biss. Imma jiena kont ġast smajta qabel iktar kmieni llum. U actually rajt il-body rajtu attwalment bil-video tiegħu jidher. U id-disappunt der ċar u tont li kien disappuntat li fil-verità għavolja issu t-tim għalli iż-żewġ naħat ftehmu jħassru l-kuntratt. Il-verità kienet li t-tim li tneħħih iktar milli kienet both ways, biss naħseb it-tim għamilha kemm jista' jkun mod ċivil u naħseb il-Ricciardo irrikonoxxiha hemmhekk ġifieri fl-istqarrija. Naħseb ovvja m'għandekx tort li jkun iddisappuntat da jistinka biex jirnex ħolma tiegħu da sapuntu li tim ma jridekx. U minnu disappuntu, ġifieri sapun m'għandekx tort. Nifhem id-deċiżjoni min-naħa tal-McLaren, iva ma rnexxietx kif għedna, ġifieri fil-verità id-disappunt hemm kien, ma nafx kemm kienet mutual daqskemm forsi l-istqarrijiet ġabuha tidher, imma it-tim nemmen illi l-għaridu jneħħu ħamluha l-iktar mod ċivili li setaw. Ovvja se jkun hemm diżappunt, mhux se tikkuntentaħ il-dali ħadd itilqu le imma it's a ruthless game at the end of the day as well. Jiġifieri il-famuż Piranha Club bil-Leon Dennis kien semma meta it-tim tal-Jordan kien daħal fil-Formula 1 fil-staġun 1991. U dik li hija l-ħajja fil-verità. Wayne, qed tiġini frasi id-dikjarazzjoni li l-mexxej Zac Brown kien għadda lil Sky Sports f'Monaco fejn dik kienet naħseb qabel il-Grand Prix ta' Monaco fejn naħseb hemmhekk kienet l-ewwel darba illi isu kien hemm sinjal illi isma' maħniex kuntenti bil-wirjiet ta' Ricciardo. Naħseb ma nafx dak kienet naħseb l-ewwel step lejn ħanejdu hekk il-deċiżjoni li saret illum ma nafx hekk taqbel x'miegħi. Kien l-ewwel sinjal li il-McLaren jisu kienu qed ifittxu skuża. Eżatt, kienu qed ifittxu tipo ta' skuża. Rigward l-opinjoni tiegħi dwar din id-deċiżjoni mill-McLaren, għalija min-naħa
McLaren, alright, vera, Ricardo id-dizappunta bil-kbir, imma kienet worth it li dan tħallaslu somma ta' madwar 25 miljun jekk fadallu sena oħra biss jibqa' fil-Formula 1. Tajjeb ngħidu li l-McLaren kellu problemi finanzjarji kbar fi żmien il-Covid. Issa ngħid xi ħaġa wkoll in relation to dak li qed tajt. Kien hemm żmien kienu ħajxtruhom il-Porsche fil-fatt. Kien hemm żmien waqt il-Covid. Jiġifieri ħareġ ukoll dak l-statement li t-tim ma kienx għal-beħ. Ekku, imma xorta l-problemi finanzjarji hemm dik fil-McLaren. Jiġifieri jekk da ma kien naħseb l-Italjan naqblu bejnietna. Riccardo ma kienx orru bħal ma kien ġinna Latifi Strollu Mazepin mhux dak ix-xufier. Riżultati u punti kapaċi jġiblek. Għalkemm mhux b'mod konsistenti ma kienx orru. Jiġifieri għalija ma nasibx li kienet worth it li dan tħallsu somma ta' madwar 25 miljun jekk kull ma fadallu sena oħra. Issa ma nafx jekk mhux ħanitlu fiha aktar tard imma forsi l-McLaren rridu jaġlu din id-deċiżjoni minħabba Oscar Piastri. Jista' jkun ukoll. Ħadkellmu fuq fl-aħħar parti ta' dan il-video. Jekk tippermetti li ngħid xi ħaġa, u di għandu staqsam ħafna mal-punt li għamel wejn tal-flus. Għalija il-fatt li kellhom iħallsu tal-flus biex neħew għax it didn't work out was ultimately proof that Ricciardo was an expensive mistake, sappunt. Għalfej kellhom ituħ 3 snin sħaħ without a good get out clause. X'kont tagħmel Andrew? Jiena għalija kont iddieħ sentej u kont nagħti l-għażla inħalli għażla għat-tim illi ġebdu ilu b'sena oħra provided li he meets certain targets, eżempju, imma ma konx nagħti iktar minn sentej, żgur. Kont nagħti sentej u mbagħad inħalli it-tielet sena għażla f'idej it-tim biex jekk ma tsir nexxiex. Għandi get out clause, so to speak, għandi my way out, jekk da ma jirnexxiex. U terġa' jiena lija iktar u iktar kienet żballi ta' 3 snin kif ta' ilu mid-dera. Alright, ovvjament jiena ma nafx il-kuntratt bajnejja. Il-fatt li dan kien għandu qed jidħol mat-tim, da ma tajtx kien pereżempju għamel sena jew tnej tajbin diġà mat-tim kien settled u tajt issa nikkommettu long term da isom daħlu bir-ras għalih kważi bil-Malti. 3 snin mill-ewwel. Għalija dejjem riskju mat-tim bħal-McLaren ma tajtx tim bħal-Mercedes fej money constraints mhumiex neċessarjament problema ta' barra minn hawn. U għad insemmu l-Mercedes. Anke Hamilton huwa fost l-aħjar jekk mhux l-aħjar sewwieqa issa tal-Formula 1. Xorta qishom dejjem b'sentejn imxew miegħu u Hamilton proven, ġifieri għalija minn daqshekk kienet żball tal-McLaren li taw 3 snin biex issa kellhom ridu jneħħu u kellhom ħarsu tilja flus. Il-kuntratt infatti kien sentej, il-kuntratt oriġinali kien bit-tielet sena tkun għaffa mill-għazla tkun ta' Ricciardo jibqa' xi jew le. Ekku. Fil-fatt irċevejna wkoll messaġġ minn Chris Chantar li wkoll nixtieq li nsellem naf li huwa supporter tal-Ferrari ma naf li wkoll li segwi dawn il-videos li nagħmlu, sew daw kif ukoll tal-futbol. Għaġlu biex ma jitilfux it-tren ta' Oscar Piastri li fuq se nitkellmu żjed tard. Mill-bqija ma kienx tagħmel sens tħallas dik l-exit clause biex kull ma kif qal Wayne kif qal eżattament Wayne. U jiena li isnirrid ngħid fil-qosor ma beżawx għal dak ir-riskju setgħu ipproteġu lilhom infushom bil-kuntratti ta' oriġinarjament. Flok spiċċaw għamlu dak li għamlu biex issa spiċċaw ħalsu dak it-tilja flus qed jgħidu Wayne kis għal sena biss.
Mela, ejja ħalli issa naraw Huwa naqra. mifhum li ħalsuh il-kontrat kollu li fadal, ġifieri. U issa ħajkun liberu mur ma' min irid kieku. Li fuq ukoll se nitkellmu dal-waqt. Skont is-sitwazzjoni. Ejja ħalli issa naraw naqra smajna l-qampina ta' Ricciardo. Ejja ħalli nsibu naqra l-qampina tal-McLaren u fil-grafiċi li ħantella naraw naqra x'qal eżatt il-mexxej Zac Brown rigward dan it-tluq. Daniel kien importanza kbira għal McLaren u kien ta' pjaċir għalina li naħdmu miegħu. Nixtieq nirringrazzjah tal-isforzi kollha li jagħmel f'dawn is-sentej, sew fuq it-trakka kif ukoll lura ġewwa l-bażi. Ma kienx sigriet li xtaqna kieku ġew iżjed riżultati, imma ħadna gost naraw fuq l-ogħla tarġa tal-podju bħala sewwieq tal-McLaren. Nawgurawlu għal-futur imma issa ejja ħneħdu pjaċir flimkien fil-kumplament ta' dan l-istaġun. Dawn kienu dikjarazzjonijiet li tistgħu sibuhom ukoll fuq is-sit uffiċjali tal-McLaren, ovvjament jiena libthom għal Malti. U issa prattikament wejn ġaqsu beda introduċi l-argument, niġu issa għal-futur. Qabel xejn fadal tista' tiġrijiet fejn issa tista' tgħid sa ċertu punt il-McLaren u l-Alpine li qed jiġġieldu raba post qegħdin naqra għadarmi pari il għaliex għandhom sewwi illi se jitlaq. Forsi is-sitwazzjoni fil-McLaren qegħdin naqra aħjar il għaliex ma' Ricciardo telqu b'mod iżjed ċivili, Alonso ħarab ħabta u sabta. U issa kollox idur ma' dan il-famuż Oscar Piastri li lna nisimgħu dwaru, tkellimna fuq programmi fuq ukoll. X'imiss issa? Semmija Wayne u semmija Christian ta' ħanerġa' semmija jien issa. Il-ġurnalist ta' Sky F1 li jkun fil-pits, il-pit lane reporter Ted Kravitz, f'Silverstone kien qabad il-manager ta' Piastri, Mark Webber, diħel fil-motorhome tal-McLaren. U nabdaw l-spekulazzjonijiet rigward Piastri u l-McLaren. Biss, wet ma jinsa illi kienet l-tem il-klawżola illi torbot lil Piastri mal-Alpine. Issa, jiena naqbel illi probabbilment il-McLaren nistennew li ħabru l-Piastri għas-sena d-dieħla. Jekk dejjem il-kustjoni kontratti illi il-bord tal-FIA ra l-kontratt ta' Piastri mal-Alpine u ra l-kontratt ta' Piastri mal-McLaren jisom it-tnejn validi. L-Alpine iddeċidew li jmorru lil u jitilgħu l-qorti. Volderi waħda mill-options li hemm infatti hija li tgħaddi tal-McLaren u Piastri jiffirma hemm. Ma nafx jekk sissa Wayne u Andrew taqblux miegħi illi il-bniedem favorit illi jieħu t-tieni siġġu tal-McLaren s-sena d-dieħla huwa Oscar Piastri. Biss għax aħna rridu naraw l-istampa kollha, hemm riskju illi fil-fatt qabel ma dħalt on air fakkaru li l-ħabib tiegħi u supporter tal-McLaren Laurent Farrugia illi qiegħed naf qed jara dal-programm ukoll u li nixtieq insellimlu illi jista' jkun ukoll ipotezi fejn Ricciardo issa telaq l-Alpine jirbħu il-kas tal-qorti u Piastri ikollu isuq mal-Franċiżi. U mbagħad x'se jiġri hemmhekk? Dik li rridu naraw x'ipoteziji ta' tfad ikun fadlilhom eventwalment
il-McLaren jekk Piastri ifalli. Il-għaliex, l-unika sewwieqa ma tantx qed nara sewwieqa disponibbli f'dan l-istadju. Andrew, ħammur għalik, għaliex inti wkoll naf li segwi diversi ġurnalisti fuq is-social media, issemmit din l-ipotezi. Dwar disputes. U jekk iva, min qed jissemma iżjed? Mela, ħanibdew hawn. Dwar id-dispute, issu kulħadd jaf ta' Piastri mal-Alpin. Nibdew minn hemm. U fil-fatt kellna diskussjoni darba l-oħra jiena kon studentni u konna diskutejnija u x'naf jien. Jiena milli rajt, però, xi jumej wara dak il-diskussjoni li kien kellna. L-Alpin m'għandhomx grounds rigward il-kuntratt ta' Piastri u mid-dera ħajtilfu l-każ kieku minn daqshekk m'għandhomx kuntratt validu ma' Piastri u jekk rajt sew il-kuntratt li kellhom kien biss bħala membru tal-Academy tad-Driver Academy, mhux bħala sewwieq full-time tal-Formula 1. Kif rajta jien, dimra lija jekk niftakar sew il-ġurnalist rispettat ħafna fid-dinja tal-Formula 1, Dieter Rankin li kien ta' racefans.net u issa qiegħed ma' racingnews365.com kien qal ġifieri skont u s-sorsi tiegħu li jiena naħseb huma ta' ċertu stoffa normalment mhuwiex xi ħadd ħaj jaqbad u jfajjala storja. Le, Dieter Rankin huwa awtorità. Magħruf ħafna, awtorità. Għal min ukoll ma jafx minnu. Awtorità ġifieri u implika li l-Alpin mhux se jirbħu ġifieri rigward kuntratt ta' Piastri u lil McLaren huma għandhom raġun fuq Piastri. Ovvjament naqbel miegħek 100% illi provided li l-kuntratt huwa validu l-Alpin m'għandhomx każ li naħseb huwa isu quite likely u isu l-hemmhekk jidher li l-affarijiet risqa illi iva Piastri huwa l-favorit għal dak it-tieni siġġu tal-McLaren jipprometti ħafna kien iċ-champion tal-Formula 2 is-sena l-oħra kellu testing mhux ħażin dis-sena mal-Alpin actually bil-karozza tas-sena l-oħra. Imma janżomu dak il-5%. Alright. Possibilità. Alright. Vera aktar għal-Kristjan ta' jgħid li dinja biss ipotezi għax il-relazzjoni bejn Piastri, Weber u l-Alpin ma tantx sew. Granted Chris, granted Andrew. Dik ukoll għax alright, anke jekk l-Alpin għandhom raġun, diġà ħadd tkun kera. Eżatt. Ħadd tkun fl-interess tal-ġiex naħat li jingħaqdu flimkien imma dik naqra differenti mill-li qed jien, imma Chris li nsellimlu minn hawn għala tajba ħafna fil-fatt. Kieku għal-mod tal-kelma l-Alpin jirbħu u verament ikun obbligat. Hemm jew mod li iħallsu kumpens lill-Alpin biex da jixruh mill-kuntratt. Imma again, iġihom naqra għalja jiena qed nara di spiża oħra li ma kienx ta' bżonn bil-Malti. Diġà jidher li nefqu tilja flus mhux ħażin fuq is-settlement, il-payoff tal-kuntratt ta' Ricciardo. Oħrajn fuq di. It-triq l-oħra, il-ħaġa hija oħra. Kif qed int? Ma tantx nara min sejjih, tol McLaren at this point jekk mhux hu għax. Jgħid il-frasi żewġ sewwieqa Ġermaniżi. Forsi Mick Schumacher għax aktar. At this point, jekk qed tajta xi ħadd tal-Formula 1, l-hemmhekk trid tmur isek ma tantx farra. Fil-Formula 1, xufiera li m'għandux kontratt ta' sena d-dieħla li jemmu maġġu m'għandux kontratt. Ejwa, xu ma nistenna li Latifi u Schumacher. Ekku. U minn dawk realistikament li Schumacher biss nara jiena. Ekku, eżatt. Ġifieri Schumacher u kif qed int Hülkenberg di classic reserve li l-hemm. Jissemma ma' kull nofs move li hemm potenzjali fil-Formula 1. And again, all right. De Vries forsi? Dak, Hemm forsi. Volderi jaf it-tim
jista' jiġi msluf mill-Mercedes li tiffornixxi l-magni Jekk l-McLaren. mhux anke jħolluh mill-kuntratt at this point, Mercedes. Hemm oħra, Hülkenberg all right, mhuwiex orrur ma stopgap ikun realistikament. Għandu daqs Sebastian Vettel taf l-età, għandu 35 sena. Eżatt. Kemm seddum bih fil-verità. Alright, forsi għamillek sena, sentej, ċansu huma l-imbagħad jirtira da bħalissa reserve driver kultant jidħol jekk jinqala xi ħaġa bl-Aston Martin, amma mhux regular ukoll, jiġifieri l-fitness, race fitness hija oħra tajlu tittilet sena fej essenzjalment mhux qed isuq full time fil-Formula 1, naf li dis-sena saq l-ewwel żewġ titliela u saq xi tliet darbit fl-2020, sena oħra qatt ma saq. Jiġifieri da other than being a stopgap ma jagħmilx sens. Mick Schumacher iktar jagħmel sens kieku jekk vera dik, imma għenna hija Le 5% qed nara possibilità. ma tantx qed ma ikkonvinċini bħala performances fil-Formula 1, ħana jgħidlek hekk. Mhux ngħid li kien gravi, imma ejja ngħidu rajt aħjar. Ħana jgħidlek hekk. Għal-ħajb li U Diversi ejja nkunu nies onesti, fosthom it-tifosi ħafna mill-hype tiġi għax nafu minn kien missieru. Li minn hawn naħseb nieħu l-opportunità nibqgħu nawgurawlu fejn għanu. Dejjem 100% ġifieri goes without saying. Kieku kien jom ieħor li ħadd ma jaf ma sema bih qabel fil-Formula 1. Ma nafx kemm kien iġib jikseb dak il-hype, u da xejn kontra t-tifel, imma naqra l-verità tal-marketing, u għan kun onesti, kieku Schumacher veru kien tajjeb. Għarret, s-sena l-oħra ma marx ħażin, għamel li kellu jagħmel fil-verità jirbaħ regolarment kontra sieħbu. L-unika ħaġa li seta' jagħmel kważi dik is-sena f'dik il-karozza tal-ħass. li ma ninsewx illi sieħbu he left much to be desired. Dik ukoll ħansemmija, imma again Schumacher x'jista' jagħmel? Jirbaħlu biss. Jirbaħlu l-karozza ma kienx hemm, imma again kif qed int sieħbu li nafu minnu. Wasn't a very high bar to beat. Dis-sena tneħħa mit-tim għal raġunijiet force majeure biex nsejħulhom hekk. U mbagħad ġie Kevin Magnussen li għamel sena barra mill-Formula 1, biss kellu naqra esperjenza. Jiena għalija kieku Schumacher kien veru tajjeb, xorta kont nippretendi li b'mod konsistenti jirbaħ kontra Magnussen. Schumacher għandu inqas punti minn Magnussen fil-kampjonat. Il-qualifying record ta' Schumacher hija f'ira ħafna dej Magnussen. Actually, però record fit-tliela tidher tajba, imma fil-verità jekk attwalment ħares kien hemm xi tliet Magnussen kien vera sfortunat. kellu l-ħsara u kellu jbidel il-front wing fl-ewwel lap. U x'nafin jiġifieri jiena naħseb sa punt tqarra dik ir-rekord tar-races. U jiġifieri għalija xorta tkun nippretendi li on pure merit Schumacher jirbaħlu konsistentement jekk kien tajjeb. Speċjalment given ukoll li Magnussen għamel sena barra mill-Formula 1. U daħal minuta jekk niftakru. Ma kienx ippjanata u li kien sejsu il-Formula 1 fil-Formula 1 dis-sena. Ġie għax iċ-ċirkustanzi kienu li kienu. Għalija kien deċiżjoni tajba li ħadu lura l-ħass mhux qed innaqqas minn dik mill-mertu ta' Magnussen, ġifieri joffri esperjenza lit-tim u naħseb huwa għażla hija huwa a good choice of driver to have biex dat team tihom naqas stabilta wara nkun onesti sena turbulenti għal ħass l-oħra. Ġifieri fil-verità alright, Mick mhux l-ar option imma Schumacher u Hülkenberg ma jispirawx ħafna. Ma tantx fejn different reasons. Minna l-oħra, Jiena qed nara li McLaren xeħtu they put the eggs in the basket of Piastri biex ngħidha bl-Ingliż.
Għanajdlek hekk. Minnaħa l-oħra, Wayne, l-għażla tidher favorita li Ricciardo issa hija li jkun li jieħu post Piastri mal-Alpin. Imma jien hemm xi ħaġa ġo fija illi qed tgħidli illi Ricciardo mhuwiex se jifferma mal-Alpin. Jien hemm xi ħaġa li qed tgħidli illi il-prinċipal il-ġdid ta' Danny Rick ser ikun Gunther Steiner. Ricciardo mal-ħass, żewġ karattri li nafu kemm huma fuq ruħhom. X'taħseb? Jien nasal biex naqbel miegħek għax għalkemm fuq il-karta l-Alpin tidher bħala l-aqwa karozza l-aqwa tim, isek Ricciardo Mhux ġa kien hemm. Taraqhom lir-Renault. Ma Zafner għalli qed jikkonsidraw il-Ricciardo, ma għal Ricciardo ma tidrix sabi ħalli ħatitlaq it-tim tiegħek biex imbagħad sentejn wara tispiċċa tfalli ma' tim ġdid li mort miegħu terġa' tispiċċa back to square one fejn kont qabel. X'inhu? Diġà l-Alonso kemm il-darba. Ifal jirbaħ ikun periodu tajjeb ma' Tim Tenston ħansa jkunu hekk. Which is jew Benetton jew Alpine jew Renault. Imma ma' tim ieħor ifalli terġa' tara Henston. Jien naħseb ma jiddependi mill-karattru tal-persuna. Jiena Ricciardo onestament ma narax jerġa' jmur mat-tim li talaqhom sentejn ilu, ikun jixtieq esperjenza ġdida. Naħseb lan tiegħu li jirbaħ kampjonat spiċċa għal kollox. Jekk ma kienx ġas faxxa. Inkredibbli, jiġifieri għandu ngħidu 5 snin, 4 snin fil-Formula 1 igawdihom u jieħu gost ma' tim ieħor. Għalija is-salam ta' Ricciardo, jiġifieri nasal biex naqbel miegħek li hemm postu s-sena d-dieħla ikun ma' tim Amerikan li għal-ħass tagħmel sens għax nafu kemm għandu fanbase kbir Ricciardo jiġifieri. U fl-Amerika b'mod partikolari popolari. Ekku, is-sitwazzjoni finanzjarja tal-ħass ħadgawdi mill-akwist ta' Ricciardo u on his day kapaċi jipprovdi riżultati tajbin ukoll. Li rrid ngħid. Fil-qosor Alright, inti semmejtna għall-Alonso. Kif telaq minn mal-Alpin għalija ma tantx tista' tqabblu ma' Ricciardo, veru mar lura u x'naf jien u magħhom. U il-karattru li hu tiegħu Alonso ma tistax tqabblu. U mal-Alpin fil-verità rari telaqhom bad terms fil-verità ħares. Jiġifieri mentre Ricciardo it-telqa tiegħu minn mal-Alpin, it was pretty acrimonious if we're honest about it. Telaq biġliet u naħseb għatem nies li fir-Renault li iħossu dik il-fatt li telaqhom kif telaqhom hemm Luca De Meo li mid-dera you don't want to get on his wrong side mid-dera u li hu kien ħadha kbira meta telaq Ricciardo, ġifieri isli bħalkom minix ċert li Ricciardo jmur mal-Alpin, ħassu ma' għażla, però irridu naraw minn din lenti għal Ricciardo issa. Ricciardo issa m'għandux il-karti favorih fis-suq. Daqs kemm kellu qabel, għaxejn nkunu onesti. He's leaving McLaren għax falla. Mhux għax he's leaving. So Ricciardo huwa l-arġ li taker f'dassu u mhux ġifieri iktar il-kontroll huma fuq it-tim huwa favur it-timijiet milli favur Ricciardo, alright. It-tlet
siġijiet realistiċi kieku li fadal l-ulu huma. Kif semmejna Alpin Haas, u forsi Williams, ma naħsibx li affordjaw, jiena ġifiri. Williams u Alfa neskludijom, u naħseb when jista. Alfa ma semmejtom fil-fatti, jiena Alpin Haas u Williams, biz. Williams kifet, jiena neskludijom u kol għax su da mux xaħat li ħat affordja, jekk inti għal Williams. U le ovvja, ma narawx jieħdu. Il-ħassu l-Alpin li fadal, realistikament, they're not better than what he's currently. Alpin huma forsi paritxa li hija mal-McLaren bħala livell orajt fil-kampjonat huma qudiemhom, imma bħala move mhix ma tajx ħadmur mal-Mercedes where it's a clear step up. It's more of a sideways step. Il-ħas kemm hija if anything hija step down imma ma tantx għandu għażliet Ricciardo, ġifieri jekk jibqa' fil-Formula 1 dawk it-tnejn fadalu. Ma nistgħux neskludu li da jitlaqta mill-Formula 1, per esempio jieħu sena barra. Ma naħsibx jiena. Imma jidher li għandu l-aptit ikompli fil-Formula 1. Motivazzjoni ta' qegħdin. Fil-fatt ukoll l-indikazzjonijiet hemm qegħdin, imma ma nistgħux ngħidu għal ċertezza issa. L-aħħar kumment huwa Bissu indika illi għandu xi pjanijiet in the pipeline jekk rajt l-istqarrija tiegħu fil-press release. Imma issa narawu. Mela, l-aħħar kumment li għandna huwa mingħand Rodney Gallia fejn Sellimlu minn hawnhekk. Nselmulu wkoll qed jgħidilna din kont qed nistennija tiġri. Antonello jiena kien ukoll qal f'konversazzjoni privata l-opinjoni tiegħu fuq Ricciardo biss għalilna wkoll bye għal Danny Boy. Grazzi wkoll tal-kummenti tiegħek Rodney, grazzi wkoll lilek Wayne u lilek Andrew. Nfakkarkom ukoll illi minn hawn u ftit ieħor jekk forsi ħabtu l-konversazzjoni tagħna minn issa dan il-video se jkun ukoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn hemmhekk ukoll tistgħu apparti dan il-video taraw ir-reazzjonijiet kollha u l-videos kollha li lna ntellaw prattikament għal dawn l-aħħar sentej fuq din il-paġna. L-appuntament tagħna magħkom issa huwa għal-għada fid-disa għal programm Botta u Risposta fejn din id-darba se jkollkom terġgħu titwikkew bija għandkom 3 ijiem il-fila volli tarawni live. Mista d-darba se nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-futbol għada fis-6:30 se jkun hemm il-Polots tal-UEFA Champions League fid-9 u mbagħad se nkunu qegħdin nagħmlu prattikament programm ta' reazzjoni għal dawn il-Polots fejn miegħi ser ikolli rappreżentanti mill-Bayern Munich Supporters Club Malta, ħajkolli partitarju tal-Barcellona u wkoll rappreżentant mill-Inter Club Pupi Zanetti Malta illi ser flimkien magħhom ukoll se nkunu qegħdin niddiskutu il-Polots ta' Champions League kollox minn għada fid-9. Sakemm nerġgħu niltaqgħu volli għada jien Antonello Bella għandikom il-kumplament tal-sera tat-tajba, saħħiet u ħudu ħsieb l-appuntament qabel ma naqta' mal-Formula 1 issa ser ikun fit-tmiem il-ġimgħa li ġej se jkun il-Grand Prix tal-Belġu. Għandna triple header issa 3 ġimgħat wara xulxin ta' tlielaq wara l-Grand Prix tal-Belġu nerġgħu noħorġu bil-video ta' reazzjoni. Ġifieri għandkom 4 darbit f'5 taraw lili fil-stream ma wkoll imbagħad se jkollna passoltu reazzjonijiet ta' Mark Schembri u fejn tidħol Juve Roma matul il-ġimgħa u Klejtin iċ-ċomba żammit fejn tidħol il-logħba tal-Milan ma fuq hekk ukoll segwu l-paġna jkollkom l-avviżi wkoll tilin fuq il-Facebook page tagħna. Mela għalissa nifqu hawnhekk, Antonello Bela u Wayne Micallef u Andrew Zarb itukom il-lejl it-tajjeb. Ciao, ħudu ħsieb.